F'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata tard il-ġimgħa wara nofsinhar, il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat qal id-deċiżjonijiet imħabbra mill-Prim Ministru Lorenz Gonzi ttieħdu b'konvenjenza għaliex kien kostrett u mhux b'konvinzjoni. Joseph Muscat qal li pajjiżna għandu bżonn gvern stabbli u l-Prim Ministru għandu jsejjaħ b'urġenza l-Parlament u jitlob vot ta' fiduċja. Prim Ministru m'għandux triq oħra, Prim Ministru serju li jrid l-istabilità tal-pajjiż iffaċċjat b'din il-kriżi kontinwa li ilu għaddej bija dal-aħħar xhur u bid-dikjarazzjoni ta' qegħdin jisiru biex jassigura livell minimu ta' stabilità u biex jassigura li kapaċi jmexxi lil pajjiż dan il-gvern għall-14 xahar li fadlilha din il-leġislatura. Prim Ministru serju m'għandux triq oħra li jseraħ il-Parlament b'urġenza u jitlob vot ta' fiduċja. Joseph Muscat qal li bit-tibdil imħabbar minn Lorenz Gonzi l-problemi fil-kabinett xorta se jibqgħu hemm. Lorenz Gonzi jinsab 3 snin tard biex jaħtar Ministru għat-Turiżmu kif appellat l-Oppożizzjoni u 3 snin tard biex jissepara l-Ministeru tal-Ġustizzja u l-Intern. Dan huwa kabinett bl-istess problemi li ma joffri assolutament xejn ġdid għal bżonnijiet ta' pajjiżna. Huwa kabinett kif qal xi ħadd tal-istess klikka. Joseph Muscat qal ukoll li kien biss wara li hu bħala l-kap tal-Oppożizzjoni ħabbar li jekk ingħata l-fiduċja tal-poplu gvern ġdid iwaqqaf iż-żieda ta' 500 euro fil-ġimgħa li Lorenz Gonzi ddeċida li jirtira din iż-żieda. Dak li għaddej minnu bħalissa dan il-gvern huwa pantomima illi minna qed ibati l-istabilità tal-pajjiż. Bħalmija pantomima din id-deċiżjoni tal-Prim Ministru rigward il-500 euro żieda. Ma l-ewwel ċans Lorenz Gonzi jekk jingħata jerġa' l-fiduċja mill-poplu, jerġa' jieħodhom lura dawn il-flus. U għalhekk serjetà titlob li jekk irid ikun ftit kredibbli, il-Prim Ministru u sħabu għandhom jagħtu lura il-1,000,000 euro żieda li ħadu f'dan l-aħħar 3 snin u nofs. They must give them back. Il-kap tal-Oppożizzjoni deskriva wkoll bħala sitwazzjoni gravi il-fatt li l-miri tad-dejn tal-Gvern għall-2011 fallew u saħaq li Lorenz Gonzi għandu jgħid x'inhi r-reazzjoni tal-Kummissjoni Ewropea dwar id-dħul tal-Gvern.